Waqt li l-libreriji lokali kienu ristretti fl-eqqel tal-pandemija anki fil-ftuħ tagħhom, ġie rreġistrat tnaqqis drastiku fl-2020 u l-2021 ta' madwar 500,000 ktieb fiżiku. Is-sena 2020 kienet l-aktar li sofrit f'dan kollu fejn is-self niżel għal madwar 570,000 ktieb, imqabbel ma' iżjed minn miljun ktieb sena qabel. Minkejja dan il-kotba tradizzjonali reġgħu bdew jiżdiedu u sas-sena li għaddiet kienu diġà żdiedu b'madwar 50,000 fuq l-inqas livell tal-2020. Jirriżulta li fl-istess perjodu għabat ritmu tajjeb ħafna s-self ta' kotba diġitali, jew kif huma magħrufin iżjed l-e-books. Kif jidher mill-istatistika ppreżentata, l-ammont misluf ta' e-books sploda mill-2020. Dawn il-kotba li qed isiru dejjem iżjed popolari u diġà kienu qed jiżdiedu b'mod gradwali sa qabel il-pandemija, kienu mfittxijin ma' 3 darbiet iżjed fis-sentej tal-pandemija fuq is-snin ta' qabel. Fil-fatt, minn total ta' 14,000 e-book mislufin 4 snin ilu, dawn żdiedu b'medja ta' aktar minn 3 darbiet fl-2020 u fl-2021.